Il-Gvern għaddej b'ħidma biex ibiddel il-liġi u jinċentiva trasport tax-xogħol fi gruppi biex bekk jitnaqqas it-traffiku. Dan ħabbru l-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura is-Sibt fuq Via u Vali jixxandar fuq Radio Malta. Illum hawn shortage kbira ta' minibuses. Għax il-minibuses ħafna minnhom qegħdin jintużaw biex iwasslu tfal fl-iskejjel. Tajjeb il-pajjiż u li hu. Aħna żgħar daku, ir-riżorsi huma li huma. So x'qed jiġri li qed jiġri huwa li peress li l-liġi llum qed tgħid illi rridu jkunu 8 ġo vettura biex tapplika l-inċentiv. Vetturi li għabbu 8 minn nies mawx available għal-fabriki u għal dawn l-postijiet. Aħna qegħdin nipproponu li dik il-liġi nirrevedwa biex nġbuha minn 8 għal 4. U biha nixtiequ li nibdew sistema ta' inċentivi illi iħajru il-carpooling għax-xogħol. Ma din il-proposta qabel ix-Shadow Minister tat-Trasport, Toroq u Mobilità Mark Antony Sammut. Li ninċentivaw kumpaniji li joffru remote working tal-tejn tliet darbit fil-ġimgħa lill-impjegati tagħhom u li ninċentivaw kumpaniji jew fabbriki li jkollhom gruppi ta' ħaddiema jibdew ix-xogħol fl-istess ħin li jipprovdulhom trasport, dik kienu fost il-proposti li mhux biss għamilna fil-programm elettorali, però anke proposti li semmejna reċentement bħala short-term measures li jistgħu jsiru. Matul il-programm Bonnet u Sammut semmew ukoll trasport pubbliku alternattiv. Li m'hemmx soluzzjoni waħda li tfaqqa bakketta maġika u solvi l-problema kollha. Ġifieri hemm numru ta' soluzzjonijiet li wieħed irid iħares lihom u li jridu jsiru b'mod ordinat. Trasport tal-massa hija waħda minnhom. Vera ħadd iħu snin, iktar mu ħandumu, iktar mu ħajdum ma jkollna xi ħaġa. Huwa qal li trackless tram u l-metro ma' żewġ soluzzjonijiet possibbli. Il-Ministru Bonnet min-naħa l-oħra qal li huwa ġimgħa ilu ħabbar sistema ta' multimodal transport li fiha jista' jkun inkorporati trasport fuq l-art ma' dak fuq il-baħar f'dik li hija il-Bus Transit System BRT. Mela inti tlaq minn Marsa Skala. Sewa. Tajjeb, ħadd post fis-South, Sewa. nagħmlu motem ferry landing Marsa Skala. Li huwa wieħed mill-postijiet li qegħdin nikkonsidraw għal raġunijiet ovvji. Tajjeb, għax Marsa Skala għandu port tajjeb għal dawn l-affarijiet. Minn Marsa Skala tista' titlaq bid-dajsa lejn Buġibba. U wasalt. Tajjeb, ma sib traffiku ma sib xejn ovvjament qed fuq il-baħar. Kif wasalt Buġibba, inti taqbad il-BRT biex tieħdok ir-Rabat. Qed nivvinta. Tajjeb, inti biex mur ir-Rabat ma jkollokx iktar minn stop jew tnejn. Imma mbagħad jekk inti titmur ħaddingli, ma tmurx ħaddingli bil-BRT, jkun hemm il-feeder buses li jkunu reġjonali illi jaħdmu f'dak iċ-ċirku biss. Qal li din is-sistema teħtieġ studji biex l-affarijiet ma jsirux bla doċċ.